Anthony De Bono, ir-raġel ta' Giovanna De Bono, kien iħaqqaqha ma' minnu fl-istess kariga tiegħu. De Bono li kien imexxi d-Dipartiment tax-Xogħlijiet fil-Ministeru ta' Għawdex kien jawtorizza x-xogħol fil-privat, imħallas minn fondi pubbliċi għal voti. Fil-qorti ta' Għawdex xed Joseph Portelli li kien responsabbli mid-Direttorat għal proġetti u l-iżvilupp fil-Ministeru għal Għawdex. Mistoqsi dwar ċertu Joseph Xiberras, Portelli wieġeb li dan kien Principal Technical Officer inkarigat mix-xogħlijiet pubbliċi. Kien kap ta' dipartiment l-istess bħalma kien Anthony De Bono. Portelli xed li kien ikun hemm diffikultajiet bejniethom għaliex filwaqt li Xiberras kien ikun jixtieq imexxi ċertu xogħol kien isib lil De Bono jindaħallu. Kien hemm drabi meta Anthony De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, kien jistaqsi għala qed isir ċertu xogħol u min awtorizzah. Portelli bħala dak responsabbli xed li qatt ma ta' istruzzjonijiet u qatt ma kellem lil Tony De Bono dwar din l-attitudni. Portelli intwera d-dokument dwar xogħlijiet fl-iskola ta' Kerċem u kien mistoqsi jekk jiftakrux. Hawn dewwa skiet fl-awla tal-qorti li kompla meta kien mistoqsi wkoll għaliex ma tkomplix dan ix-xogħol. L-eks direttur Portelli li kien direttament responsabbli mix-xogħlijiet seta' jiftakar biss li kien qed jinfetaħ passaġġ fi grounds tal-iskola iżda ma setax jiftakar għala. Wara l-elezzjoni tal-2013 ħadd deċiżjoni li jwaqqaf dawn ix-xogħlijiet. Mistoqsi jekk ix-xogħlijiet kienx qed jagħmilhom Joseph Kawki is-Sansun, Portelli wieġeb jista' jkun. Joseph Kawki, il-whistleblower f'dan il-każ, kien il-menta li kellu jitħallas mal-50,000 € ta' xogħlijiet li kien għamel fil-privat minn fondi tal-Ministeru għal Għawdex imqabbad minn Tony De Bono. Fost l-akkużi kontra De Bono hemm dawk ta' frodi u miżapproprjazzjoni għad-dannu tal-Gvern ta' Malta u ta' diversi kuntratturi. De Bono huwa akkużat li abbuża mill-poter tiegħu u għamel użu ħażin minn riżorsi li kienu fdati lilu minħabba l-kariga li kellu. Saħansitra huwa akkużat li rrenda ruħu kompliċi fil-falsifikazzjoni ta' dokumenti privati u pubbliċi u li għamel dikjarazzjonijiet folot.